F'dawn l-aħħar sigħat kien konfermati li l-każi ta' infezzjoni mill-COVID-19 madwar id-dinja issa qabżu il-miljun persuna, in-numru ta' imwiet fuq livell globali telgħu għal 56,000 persuna. L-iktar pajjiż affettwat jibqa' l-Italja, segwit minn Spanja. L-Istati Uniti qabżu liċ-Ċina u Franza f'dak li għandu x'jaqsam ma' fatalitajiet. F'ġurnata waħda biss fl-Istati Uniti mietu aktar minn 1100 persuna. Huma jiem sensittivi anke fi Franza fejn il-pulizija qed jagħmlu minn kollox biex jimblukkaw il-movimenti tan-nies li normalment jivvjaġġaw biex jaraw lil qrabathom għal żmien il-għid. Min-naħa tal-Italja huwa ċar li l-marda issa qed tinfirex brata aktar kajmana għalkemm l-imwiet ma' kull ġurnata li tgħaddi għadhom ħafna. Fi żviluppi oħra l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen ħabbret it-tnedija ta' fond ta' 100 biljun euro bilan li jiġu salvati kemm jista' jkun impjiegi fl-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea. Hija talbet skuża għan nuqqas ta' solidarjetà u għat kaxkir tas saqajn min-naħa Ewropea fil-konfront tal-iktar pajjiżi milquta fosthom l-Italja u Spanja. Pront wieġeb il-Prim Ministru Taljan Giuseppe Conte illi appella l-aktar għaqda u kuraġġ min-naħa tal-Unjoni Ewropea. Fejn jidħol ir-Renju Unit, il-vittmi fl-aħħar 24 siegħa żdiedu b'684. Sar magħruf ukoll illi l-ħadd ir-Reġina Eliżabetta II se tindirizza lin-nazzjon. Ir-raba darba fit-68 sena illi se tkun qed tagħmel indirizz straordinarju ta' din ix-xorta. Intant l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa wissiet lil pajjiżi tal-Lvant Nofsani biex iżidu l-isforzi tagħhom kontra l-imxija tal-coronavirus. Fl-istess waqt il-WHO jidher li qed tibda tirrevedi d-direttivi dwar il-maskri. Dan wara li studji persistenti qed juru li l-coronavirus jista' jinfirex anke fl-arja. Pajjiżi bħal Repubblika Ċeka diġà impunew l-użu ta' maskri għan-nies li jkollhom bil-forsi joħorġu fil-pubbliku għal qadi essenzjali. Anke l-awtoritajiet tas-saħħa Amerikani mistennija jibdew jirrakkomandaw l-ilbies tal-maskri protettivi.